xarabank dawn il-programmi politiċi ta' qabel l-elezzjoni, il-kandidati indipendenti u il-kandidati tal-partit iż-żgħar flimkien se jkunu nataw ħin daqs il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. U diqet ngħidha anke bħalli wkoll ħadd kif qassamna dawn il-programmi. Mhux hekk biss, aħna ridna li f'xarabank dawn il-kandidati jingħataw iċ-ċans li mhux jiġu jitkellmu waħedhom f'xi ħin ieħor, imma li jiġu jiddiskutu fil-ħin proprju x'inhu kien hawn il-kandidati tal-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista qegħdin jiddiskutu bejniethom. Ukoll kif nagħmlu dejjem meta jkollna programmi politiċi aħna ma ġibniex udjenza hawnhekk. Aħna tajna 40 biljett tal-udjenza lill-Partit Laburista, 40 biljett lill-Partit Nazzjonalista u 5 biljetti lil kull kandidat indipendenti jew ta' partit żgħir biex iġibu n-nies magħhom. Naturalment mhux in-nies kollha ġew. Mela, mana issa għall-aħħar dibattitu għandna lil-Alex Aġew Saliba mill-Partit Laburista u kol kandidat u lil-Michael Brigoli mill-Partit Nazzjonalista it-tnejn kandidati għall-Parlament Ewropew. Ma qabel ma nibda magħkom, fil-udjenza għandna lil-Mina Tolu mill-Alternattiva Demokratika li għandek ċans tagħmel intervent issa. Grazzi Mark. Hello, jiena Mina Tolu, kandidat mal-Alternattiva Demokratika għall-Parlament Ewropew. Iva, għal-Parlament Ewropew. Edin għaw, ġbajna nisimaw l-nis jitkellmu biss dwar politika lokali, jisna sejrina l-diħlina l-elezzjoni ġenerali, meta fil-fatt fil-25 ta' Mejju l-elezzjoni edem biex jiġu eletti 6 MEPs li se jirrapprezentaw il-vuċi tagħna l-Maltin fl-Ewropa. U għalhekk xtaqt forsi niddiskuti xi ftit mal-kandidati hawnhekk tal-so-called partiti l-kbar, imma indunajt li jiena rrid nitkellem dwar politika Ewropea, dwar soluzzjonijiet għal fuq livell Ewropew ukoll, imma huma qed jitkellmu kif ħassoltu qed jagħmlu l-batti bekki tagħhom bejn iż-żewġ partiti l-kbar. Aħna vera partit żgħar imma għandna idejat kbar, idejat radikali għal Malta ġewwa l-Ewropa. Mela, għalina bħala l-politika ħadra hija politika progressiva, hija politika fejn naraw u nemnu li ma tistax ikollok ġustizzja soċjali, ma tistax titkellem fuq soċjetà il-soċjalizmu minnar ma titkellem dwar il-ġustizzja ambientali. Naraw il-bidla fil-klima, hemm ħafna studenti madwar l-Ewropa kollha, hawn Malta wkoll, naqa iżgħar il-protesta kienet hawnhekk, li qed jħeġġu l-gvernijiet tagħhom, qed jħeġġu wkoll il-membri tal-Parlament Ewropew biex jieħdu azzjoni ambizzjuża kontra il-bidla fil-klima. Għax din se jkollha impatt fuqna, speċjalment iż-żgħaża jien għandi 27 sena fil-futur. Hemm bżonn li fuq livell Ewropew għax dawn huma suġġetti li hemm bżonn li niddiskutuhom fuq livell Ewropew, il-bidla fil-klima, hemm bżonn li niddiskutu iva wkoll il-migrazzjoni. Hemm affarijiet li s-soluzzjonijiet hemm din hemm u hemm bżonn li jkollna wkoll vuċi xellugija, vuċi ħadra li tmexxi l-idejat tagħna. Punt żgħir issa dwar l-migrazzjoni għax semmejna n-nies jitkellmu wkoll dwar dan is-suġġett, aħna nemnu li hemm bżonn ta' solidarjetà mhux biss ma' n-nies li ġejjin hawnhekk fl-Ewropa, imma bejn il-pajjiżi kollha fl-Ewropa. Mhux ġust li Malta titħalla weħda, imma hemm bżonn li l-politika tal-migrazzjoni tkun waħda fair u tkun waħda bbażata fuq solidarjetà fejn kull pajjiż fl-Ewropa jieħu semu. U fl-aħħar mill-aħħar l-aktar importanti huwa li d-drittijiet fundamentali tan-nies, id-drittijiet umani huma universali u dejjem nirrispettahom. Grazzi u votaw Alternattiva Demokratika. Grazzi ħafna Mina Tolu mill-Alternattiva Demokratika. Nibda dibattitu mill-ewwel. Ħanibda minnek Dr. Aġew Saliba. Għalfejn fl-ewwel ta' Mejju ma tiċċelebrawx id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea? L-pajjiżi kollha jiċċelebrawh. Mark, ħalibda daqsxejn botta l-ewwel. Kellna l-Djona beda jgħidilna isma' Rente Crown ġab il-Partit Laburista jiena ngħid kif qed inti. Ingħatajna 40 biljett kull wieħed biex il-Partit Nazzjonalista nkabata l-ewwel bata biex isib il-Kunsilliera biex jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali. Issa biex bata anke biex jimla 40 post f'xarabak naħseb għandhom daqsxejn ta' problemi kbar.
aħna għalfejn niċċelebraw jum l-Ewropa mhux biss fl-ewwel ta' Mejju ma niċċelebraw kuljum għalfejn għaliex aħna minna Malta l-aqwa fl-Unjoni Ewropea u dan għamilni għaliex Malta hija verament f'qalbna. Kif għamilna Malta l-aqwa fl-Ewropa? Għamilna Malta l-aqwa fl-Ewropa għaliex aħna għandna t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Għandna l-inqas rata ta' qgħad fl-Unjoni Ewropea qed l-ewwel fost l-istati membri fejn jidħlu drittijiet ċiviri. Għandna pajjiż illi qed jirreġistra surplus minn flok deficit eċċessiv. Għandna stat membru illi huwa l-iktar stat membru li qed jirnexxielu iġib fondi u jassorbi fondi Ewropej. Dan kollu huma kollha elementi illi jagħmlu pajjiżna l-aqwa fl-Ewropa u dan huwa dak illi jagħmilna gburin illi aħna Ewropej ukoll. Okay. Dr. Briguglio, għalfejn fl-ewwel ta' Mejju l-Partit Nazzjonalista ma jiċċelebrax jum il-ħaddiem. Ħanu wieġeb naqra l-Alex fuq di tal-crowd. Jiena vera u ħafna laburisti hawnhekk jiena nsellmilkom aħna l-koll aħwa Maltin. M'għandix problema, però aħna koll aħwa Maltin u nittama li konna dibattitu ċivili bejnietna. Hemm affarijiet li semma Alex li huma vera, hemm affarijiet fejn aħna sejrin tajjeb u jiena bħala bniedem vera patriot li nħobb il-pajjiżi nieħu gost illi sejrin tajjeb, vera għandna tkabbir ekonomiku, vera daħlu numru ta' miżuri soċjali. U inti saqsejtni fuq jum il-ħaddiem. Aħna jum il-ħaddiem, Alex qal niċċelebraw jum l-Ewropa kuljum. Aħna jum il-ħaddiem niċċelebraw kuljum. Kif niċċelebraw kuljum? Billi morru on the ground, aħna induru inna kull minnu kandidat u l-kap Adrian Delija inna ta' kuljum inżuru l-fabriki, inżuru n-nies, immorru l-house visits, immorru l-attivitajiet soċjali u niltaqgħu man-nies. U veru hemm affarijiet illi sejrin tajjeb, pereżempju jiena bħala ġenitur, nieħu gost li għandna child care mela le u nifraħ lill-gvern li daħħal il-child care, imma hemm affarijiet illi m'aħniex sejrin tajjeb fihom. Pereżempju, minkejja li l-ekonomija kibret, Malta l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi ma raġ żidiet fil-pagi, fil-fett din l-aħħar f'din il-ħaġa, din hija statistika tal-gvern. Okay, fuq l-ambjent, ix-xogħol li huwa l-qalbi ħafna u li niġġieled għalih 25 sena taħt gvernijiet differenti, għax jiena dejjem kont konsistenti. Fuq l-ambjent Malta qiegħda l-aħħar f'ħafna affarijiet, fuq il-kwalità tal-arja, fuq il-manager tal-iskart, fuq ħafna affarijiet oħrajn. Okay. Mela, jum il-ħaddiem niċċelebrawh kuljum, għax aħna kuljum viċin il-ħaddiem. Ok. Jiena naħseb pajjiż li żidna fil-pagamin. Jiena naħseb jekk kif vera tgħid Michael qed inviċin in-nies, naħseb in-nies qed jgħidulu kif qed jgħidu lilna illi l-esponenti l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista għażżu lil kulħadd barra mill-pajjiż jattakkaw inġustament lil pajjiżna. In-nies aħna jgħidulna ħaġa waħda. Jgħidulna itilgħu hemmhekk imma tagħmlux kif għamlu l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Aħna jekk nitkellmu fuq dak illi tajna, jekk nitkellmu fuq drittijiet illi tajna lill-ħaddiem. Dan kien gvern illi żied il-paga minima. Paga minima li taqta amministrazzjonijiet preċedenti għamlet snin twal staġnata. Jekk nitkellmu fuq il-kwalità tal-arja, aħna dan kien il-gvern illi irnexxielu jaqleb is-sistema tal-enerġija minn heavy fuel oil għal gas. Proġett li l-Ewropa għaltina dan huwa blueprint. Dan huwa proġett li l-istati membri oħra għandhom jikkupjaw. U dan huwa dak li għamilna gburin. Jekk nitkellmu fuq l-ambjent, aħna ma neħdux lezzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista. Aħna ma neħdux lezzjonijiet minn partit illi fl-Ulju tal-2006 bir-razzjonalizzazzjoni b'firma illi iffirma il-Kabinet Nazzjonalista kien qabad 1.2 miljun kilom square meters ta' art biċċa meddar, daqs is-siġġiew, immaġinaw, u b'daqqa ta' firma din l-art, minn zona li kienet barra z-zona ta' żvilupp, b'daqqa ta' firma din l-art daħlet kollha bħala zona ta' żvilupp. Aħna dawk l-affarijiet ma minnihomx, narfu illi llum il-ġurnata għandna ċertu sfidi fil-qasam tal-kostruzzjoni, però aħna ma qbadna l-ebda millimetru ta' art u b'daqqa ta' firma minn art u diżed tajnija bħala art għall-iżvilupp. Dik id-differenza bejnietna. Eħe, l-noqodu li tkellmu fuq l-2006 hija bħalma jgħidu żgħażagħ sow last season. Eħe, nitkellmu fuq illum. Illum il-problema hi, u jiena, by the way, fl-2006 nipprotesta kont qiegħed kontra r-razzjonalizzazzjoni, għax jiena li hu tajjeb ngħidlu tajjeb u li hu ħażin ngħidlu ħażin. Jiena konsistenti dejjem. Fuq l-ambjent illum ikonna nammettuha. Kulħadd qed jammettiha saħansitra il-Prim Ministru
Joseph Muscat ammettija ftit tal-ġraneti ilu meta tkellem fuq l-ispazji miftuħa. Malta qatt marat sfreġju ambientali daqs kemm rati llum. Dik kulħadd jgħidha u fuq il-fabrika tal-kanċer ma qalilna xejn. Alex vera vera li qlibna mill-heavy fuel oil għall-gass u tajjeb li qlibna l-gass veru kien hemm ħafna governanza ħażina, però l-verità hi li tniġġis żdied f'dawn l-aħħar snin. U din mhux jien qed ngħidha mhux il-Partit Nazzjonalista qed jgħidha huma statistiċi uffiċjali ta' Malta u tal-Unjoni Ewropea illi Malta hija pajjiż fgat. Malta hija pajjiż fgat u l-iktar minħabba li m'għandniex pjan fuq it-trasport. L-uniku ħaġa li qed nagħmlu hija li nwessaw it-toroq, però m'aħna nagħmlu xejn bħala pajjiż biex ikonna alternattivi sostenibbli. Dik hija l-politika ambjentali illi mhux ma tippjanax bħalma qal Joseph Muscat ftit tal-ġimgħat ilu meta bella ħil kulħadd u qal ju kontra l-planning. Politika favur l-ambjent hija waħda li tippjana u li verament tħares fit-tul. Jiena niskanta semma l-governanza ħażina u semma l-power station ma qalinniex x'kien ġara meta l-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien ta' il-kuntratt fuq power station oħra, l-power station tal-BWSC. Taf kif kien tagħha Michael dak iż-żmien il-kuntratt biex intrebaħ it-tender kienu qalulna li sabuħ minn fuq il-Yellow Pages. Dawk huma l-affarijiet tal-passat li taħdan il-gvern u bat-storja passata ma domx jiġri. Ok, titwiġ bħan sasik mistoqsija. So last season, no, all right, ok. Aħna il-Partit Laburista telab maġġoranza kbira u good luck to him, aħna rridu nisimgħu fuq x'qed jiġri llum, mhux fuq ġara 10 snin. Il-poplu vvota fuq dak li ġara 10 snin ilu, aħna fuq li hemm illum, għax il-poplu mhux 10 snin ilu sejjer jivvota fil-25. Illum qed jiġri. Michael, intom illum spiss tgħidu lil Maltin mhumiex ilaħqu, għandhom pensjoni baxxa wies, m'għandhomx fejn joqogħdu, imdejqin bil-gvern, imma tgħidu wkoll li għandkom fiduċja sħiħa lil Maltin jafu jagħżlu. U skont is-surveys il-Maltin qed jagħżlu l-gvern. U dil fiduċja dejjem qed tola. Jiġri, għalmenu jekk is-surveys qed juru tajjeb, ma tantx jidhru mdejqin il-Maltin, għalfejn tinkwetaw. Jiena bħala soċjologu nagħti importanza kbira lis-surveys u nistudjhom sew. U eħe, is-surveys qed juru li hemm distakk bejn il-Labour u l-PN, ħadd ma jista' jinnega di, mhux qed ngħid xi sigret ta' fatima. Ma jista' jkolli mhux qed jaraw il-PN bħala alternattiva. Iva, is-surveys qed jgħidu ħafna affarijiet. Veru hemm distakk bejn iż-żewġ partiti jew l-Enin, però tajjeb li ngħidu wkoll li dawn l-istess surveys qed jgħidu illi n-nies huma nkwetati fuq l-għolja tal-ħajja u huma nkwetati fuq il-housing illi llum iż-żgħażagħ m'għadhomx jaffordjaw il-housing u huma nkwetati fuq il-korruzzjoni u huma nkwetati fuq l-ambjent. Is-surveys qed jgħidu wkoll u tajjeb ngħiduha di illi wieħed pereżempju wieħed mill-aħħar surveys li kien hemm tal-Malta Today li huwa survey xjentifiku l-istess bħalma huwa tat-Torċa, dawk huma żewġ surveys xjentifiċi li jiena nirrispetta. Is-surveys tal-Malta Today qal illi 60% tal-poplu Malti ma jafx kif ħajivvota. Mela vera hemm distakk bejn iż-żewġ partiti ewlenin, però hemm 60% tal-Maltin li ma jafux kif ħajivvutaw. U jiena għandi messaġġ lil dawn il-Maltin. Jiena mhux ħanoqgħod ngħidlek ivvota lil dak ieħor, għax jiena nirrispetta l-intelligenza u l-privatezza. Jiena fil-fatt mhux ħanifqalek il-letterbox b'ħafna imbarazz u noqgħod nifqak bil-junk food u bil-pastizzi biex nixxilek il-vot. Jiena nemmen fl-intelligenza tan-nies. Jiena lill-votant ngħidlu din l-elezzjoni mhijiex ser tbiddel gvern, imma inti bil-vot tiegħek tista' tneħħi ftit mill-arroganza illi għandu dan il-gvern. Għax il-maġġoranza kbira li għandu dan il-gvern qed taħdem kontri għax tant hija kbira l-maġġoranza illi hemm erba' min-nies illi kibritilhom rashom waħda sew. Ok. Prim Ministru Alex, sikwiet jgħidha din, aħna l-underdogs, u s'qed jerġa' jgħidha. Speċi Ja, ma nafx kif niskantaw meta ngħidu li jaħdem. Le, jien niskanta kif qed jgħidilhom l-underdogs. Ħana jgħidlek għalfejn, ma niskantax. Jiena meta nisma' l-Michael għadu jitkellem mill-Djoni qablu l-Frank Psajra, daw jgħidulna illi f'Malta ma jaħdem xejn. Dawn jgħidulna li gvern Laburista joqtol lill-anzjani, illi investiment mhux ġej, kulħadd bil-paga minima. Mhux qed anzi, Michael l-aktar bniedem illi sema affarijiet pożittivi. Ma qed titkellem kif jitkellem il-Partit Nazzjonalista, x'argumentazzjoni juża. U meta tara din l-istampa negattiva illi qed ipenġi l-Partit Nazzjonalista, wieħed bil-forsi jgħid li aħna l-underdogs għaliex jekk vera l-istampa hija dik illi qed jaffaċċja l-poplu Malti wawġ, kieku qatt inġibu nofs vot aħna f'dawn l-elezzjonijiet, imma dawn in-nies fil-fond ta' qalbhom jafu illi dan huwa gvern illi n-nies ħadem favur in-nies, uħdimna favur in-nies għaliex aħna Malta hija f'qalbna, aħna żidna l-pensjonijiet, aħna
zidna il-child care wara tajna child care bxejn lil-familji tagħna. Zidna children's allowance wara 11 sena. Minn flok kontijiet, l-ola kontijiet fl-Unjoni Ewropea, qed nibagħtu ċekkijiet lill-ħaddiema tagħna, dawn huma kollha parti żgħira minn numru ta' miżuri illi fl-aħħar mill-aħħar dan is-surplus li nitkellmu fuqhom hija timur fil-bwiet tan-nies. Aħna ma nitkellmux fuq l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali u ċ-ċertifikati pożittivi biss, dawk huma tajbin, imma aħna nitkellmu fuq dak illi fl-aħħar tax-xahar qed jifdal fil-bwiet tan-nies. Fadlilna x'namlu imma li ngħidu li kollox ħażin f'dan il-pajjiż. Dik hija xi ħaġa illi l-Partit Nazzjonalista jekk ma baqa' jagħmlu ħadd. Okej, grazzi ħafna. Ħammorru waqfa qasira qed jgħiduli, l-Indipendenti se jitkellmu qabel jew wara. Wara, mela, ħammorru waqfa qasira, niġu lura u nkomplu d-dibattitu magħkom, meta niġu lura nixtieq nistaqsik Alex dwar dak li qal il-Prim-Ministru l-bieraħ fid-dibattitu li kellu ma' Dr. Adrian D'Elia x'in qal speċi jien li l-Maltin irridhom jaħdmu fix-xogħlijiet l-għoljin biex niftiemu. Għamet ħafna kontroversja mill-bieħ sal-lum se nistaqsik jekk taqbilx magħha inti meta niġu lura minn din l-waqfa qasira. Ibqgħu magħna kif qed taraw id-dibattitu jaħraq ikompli dalwaqt. Qabel ma morna għal break, Dr. Ġo Saliba saqsejtek din il-mistoqsija. Il-bieraħ waqt dibattitu ma' Dr. Adrian D'Elia, il-Prim-Ministru qal illi jixtieq illi l-Maltin jagħmlu x-xogħlijiet li huma ta' ċertu livell. U speċi ta' xifem li jishtiq il-barranin jamlu xogħlijiet li jaqduna speċi, inti taqbel magħha diħa nibdew minn hemm. Taqbel magħha totalment. Jiena x'hemm ħażin li wieħed jaħdem sabiex Maltin bħalna u liedna ikollhom l-aqwa opportunitajiet fil-pajjiż. Aħna pajjiż illum il-ġurnata li qed nesperjenzaw l-akbar tkabbir ekonomiku, investiment barrani dirett, industriji ġodda li ġejjin f'pajjiżna. U x'qal il-Prim-Ministru? Il-Prim-Ministru qal li huwa importanti illi wliedna Maltin bħalna jkunu dawk in-nies l-ewwel nies illi jieħdu dawk l-opportunitajiet. Taf min kien klassist Mark, taf min kien dak il-persuna li prova joħloq distinzjoni bejn Maltin u barranin, kienet amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi meta kellna l-Er Malta fuq arkub tiegħha, taf x'qalulna? Qalulna taf il-min ħanġibu kap eżekuttiv, ħanġibu barrani, tgħid mhux ħanġibu xi ċuċ Malti, dik hija l-attitudni klassista. Aħna naspiraw illi l-Maltin għaliex aħna qed nirrappreżentaw il-Maltin u l-Maltin għandhom jiġu l-ewwel dejjem l-ewwel u qabel kollox, il-Maltin jieħdu l-aqwa opportunitajiet. Ma nafx għal se niskandalizzaw ruħna fuq dan. Inti skandalizzajt ruħek illum, Michael fuq qadin. Iva, jiena skandalizzajt ruħi għax il-Partit Laburista ċelebra jum il-ħaddiem din il-ġimgħa u l-Prim-Ministru donnu rid jgħid illi forsi ma ridx jgħidek imma hekk qal illi isom il-barranin huma inferjuri mill-Maltin, jew għandhom jingħataw xogħlijiet inferjuri mill-Maltin. Jekk ma rridx ifisser hekk, hekk inftiehem u hekk qal. Jiena xtaqt ngħaddi kumment fuq li qal il-ħabib tiegħi tal-brain not ego. Jiena forsi ma jarax il-Facebook page tiegħi, per jiena fuq il-Facebook page tiegħi kuljum noħroġ proposti li għandhom x'jaqsmu mal-Parlament Ewropew. Għax jiena nemmen f'Ewropa Soċjali u naħseb hawnhekk li hu qed tonqos għax meta nħabtu l-bibien u naħseb kull kandidat jista' jikkonferma di nazzjonalist, laburist, alternattiva u x'inhu l-partit. Ħafna nies huma diżappuntati illi Juncker didn't deliver. U jiena nittama li Manfred Weber jekk jitlaw bħala huwa r-rappreżentant tal-IPP bħalissa jekk jitlaw jkollna Ewropa verament viċin in-nies. Jiena wkoll nemmen f'Ewropa ambjentali għax aħna tħanna fl-Unjoni Ewropea jiena kont attiv fir-referendum biex ma nkunx konfliju, għalaqna l-matab illum minħabba mismanagement totali di għajdu jenna l-ħaddiema tal-Wasteserv illum il-matab per eżempju reġat qed tinten. Jiena kont attiv biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea biex ingawdu l-standards Ewropej. Mela min irid jara il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għaw dan il-manifest, mhux biċċafuljiet, manifest. Min irid jara proposti wkoll fid-dettall fil-Facebook page tiegħi kull jum nagħmel il-proposti. Ok, għandek minuta u xi ħaġa biex tikkonkludi, nas minuta u nofs. Qabel ma Michael u sħabu joqogħdu jaqalbu l-manifesti l-ewwel ħaġa li għandhom iżommu dejjem f'moħħhom u jaraw li ma jirrepetux il-ħames snin li għaddew. Għandha tkun dik li jżommu l-Malta f'qalbhom li ma jitilgħu qatt barra minn pajjiżna u jippruvaw iżebilħuna, li ma jitilgħu qatt barra minn pajjiżna u jippruvaw jiskattaw proċeduri kontra pajjiżna illi jneżżawna minn kull dritt, mid-dritt li nibbenefikaw minn fondi Ewropej, mid-dritt illi nsemmaw leħinna. Mhumiex David Kaza, mhumiex Roberta Metsola biss, mhumiex Francis Zammi d-Dimek illi tiġa għalulna illi ser ikunu qegħdin ikomplu x-xogħol il-ħidma li jagħmlu kontra pajjiżna, imma huma wkoll kandidati illi wrewna x'isarfu fil-passat. Michael Briguglio, eja ma ninsewx minn fejn telaq
saftit taxxurilu kien wieħed minn dawn il-persuni illi kien jorganizza il-protesti jimmarċja dieħel u ħireġ il-Belt Valletta biex jgħidilna illi l-kumpanija hi garantija tal-Prim Ministru. Jiena kont nippretendi li llum Michael Bergoglio kellu opportunità jiġi hawn quddiem Malta Għawdex. U naħseb l-ewwel pass tarġulija li se ta' jagħmel kien għaddik Michael li tiġi hawnhekk tiskuża ruħek mal-Prim Ministru u ma familtu li inti kont wieħed minn dawk il-persuni li provajta tbella barra mill-pajjiż illi l-kumpanija Igrant hija tiegħu gidba fabbrikata lilhom il-ġurnata il-qorti qalet illi dan kien kollu frejma politiku l-ikbar frejma politiku li qatra pajjiżna u għalhekk huwa importanti. Illi fl-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju illi ġej noqogħdu attenti, noqogħdu attenti li l-unika garanzija li għandna ta' kandidati illi żgur għandna ċertezza illi mhumiex ser imorru barra minn xtutna u jagħmlu ksara lil pajjiżhom, l-unika kandidati li ħajżommu lil Malta f'qalbhom huma l-kandidati fuq il-lista tal-Partit Laburist. 14 il-kandidat li l-Prim Ministru poġġa it-timbru tiegħu fuqhom xi ħaġa illi sfortunatament laqqas il-Partit Nazzjonalista, laqqas il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li maqsumin f'numru ta' klikek mhuma kapaċi jinaqdu flimkien wara mexxej wieħed u ikollhom mexxej illi jpoġġi it-timbru fuqhom. Dik hija d-differenza. Id-differenza bejn partit magħhud, partit li m'għandu l-ebda viżjoni, għandu manifest imma l-ewwel prinċipju li rid iżomm f'mokku hija dik illi qatt ma jagħmel ksara lil pajjiżu. Min jagħmel ksara lil pajjiżu Michael ma ħaqqu qatt jirrappreżentara mkien. Michael, wieġeb u konkludi f'idejk. Minuta jiena patriot, jiena nħobb il-Malta u jien dejjem tkellimt favur pajjiżi. Jiena taf x'ngħid, Malta is not for sale. Forsi inti ġbajt tara lil Malta timbih biċ-ċiċri biex igawdu il-ftit. Forsi inti ġbajt tara lil min jom fil-flus u ħaddieħor il-pensjonanti u żgħażagħ ma jistgħux ilaħħu mal-għoli tal-ħajja. Forsi inti ġbajt tara s-saltna tal-konkos. Dik li għandna f'Malta bħalissa, saltna tal-konkos. U jiena lil-votant ngħidlu inti intelligenti, jiena nirrispettak, ivvota lil min irid Malta Ewropea, min irid Ewropa soċjali, min irid Ewropa ambientali, min irid politiċi viċin tiegħek dejjem u mhux biss qabel l-elezzjoni, jiena dejjem kont attiv u dejjem ħanibqa' attiv, mhux fi żmien l-elezzjoni biss tarawni dejjem. U dik hija l-politika li nemmnu aħna illi politika li jemmen il-Partit Nazzjonalista fi aħna flimkien għal pajjiżna għax aħna l-kol aħwa Maltin. Grazzi ħafna Dr. Bergoglio, grazzi ħafna Dr. Aġġo Saliba.